Kwadru kbir u majestus li għal dawn l-aħħar 400 sena kien espost f'wieħed mill-artali laterali tal-Knisja tal-Ġiżwiti l-Belt, sapruħu f'laboratorju tal-konservazzjoni ta' Heritage Malta ġewwa Bigi sabiex tingħatalu l-kura li kien jeħtieġlu. Il-kwadru juri s-Sagra Familja u tirritorna mill-Eġittu, xogħol l-artist magħruf Naplitan Giovanni Battista Caracciolo. Huwa xogħol imponenti li kien ikkummissjonat minn Paolina de Napoli fl-1626 kif jixed il-pagament li sar fl-istess sena fil-Banco dello Spirito Santo f'Napli. Il-pittura saret għall-kappella tal-familja tagħha, il-familja Felice, propju biex jitpoġġa fuq l-artal iddedikat il San Giuseppe. It-teknika ta' dan il-pittur ċelebri hija evidenti f'diversi dettalji tal-kwadru, fejn il-figuri nħolqu b'mod monumentali u realistiku. Tidher ukoll ċar l-intelligenza artistika, speċjalment fil-kompożizzjoni ta' kif ġiet imqasma l-pittura. Id-delikatezza fil-ħsieb tal-artist hija evidenti wkoll f'ċerti dettalji ngħidu aħna fl-idejn tal-figuri, fejn San Giuseppe qed iżomm il-ġesu mill-polz b'ċerta fermezza, filwaqt li l-Madonna qed tigwida l-bina b'ġentilezza, b'saba' wieħed biss. Bħal pazjent li jafda ruħu f'idejn it-tobba, il-kwadru kellu jerħi ruħu taħt għajnejn il-konservaturi u x-xjenzati. Iżda b'kuntrast ma' pazjent, il-kwadru huwa sieket u ma jistax jistqar id-diffikultajiet li għaddej minnhom. Għalhekk, qabel mal-konservaturi jieħdu deċiżjoni ta' x'għandu jsir, huma jiddiskutu ma' xjenzati tal-laboratorji tax-xjenza djanjostika fi ħdan Heritage Malta li wkoll jinsabu ġewwa Bigi. Min għandhom huma jkollhom bżonn aktar informazzjoni dwar it-teknika tal-artist, l-interventi antiki li saru lill-kwadru u l-istat preżenti ta' konservazzjoni.